Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Vanessa Borċ. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla tal-eżerċti, kull ma hu l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li huwa tajjeb fina u tħarrisulna bit-tħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Dwar il-ħin u ż-żmien ħuti m'għandix bżonn nikdbilkom. Intom tafu sewwa li jum il-mulej jiġi għall-arrieda bħal ħallil bil-lejl. Meta kulħadd jibda jgħid sliem u mistrieħ, dak il-ħin stess bħal uġieħ fuq mara li tkun waslet biex teħles tiġi fuqhom għall-arrieda il-qerda u ma jeħilsu xejn minna. Ħuti, intom m'intomx fid-dlam biex jum il-mulej joħodkom għall-arrieda bħal ħallil. Intom il-koll uliet id-dawl u uliet il-jum. Aħna maħniex uliet il-lejl, anqas uliet id-dlam. Għalhekk m'għandniex norqdu bħal l-oħrajn, iżda nissru u ngħixu bil-qies. Għax Alla ma għażilniex għall-għadab, imma biex niksbu s-salvazzjoni permezz ta' Sidna Ġesu Kristu li miet għalina sabiex sew jekk inkunu nissru u sew jekk inkunu rieqda meta jiġi ngħixu ħaġa waħda miegħu. Għalhekk farġu lil xulxin u ibnu lil xulxin kif qegħdin tagħmlu. Il-kelma tal-mulej. Nemmen li għat nara it-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Nemmen li għat nara it-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi minn min għandi nibża. Il-mulej hu l-ken tiegħi u d-dimmin għandi nitwerwer. Nemmen li għat nara it-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda infittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien u nħares lejn it-tempji tiegħu. Nemmen li għat nara it-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Nemmen li għat nara it-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Nemmen li għat nara it-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Alleluja, alleluja, alleluja. Profeta kbir għam fostna, għall-Lażar il-poplu tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu niżel Kafarnaum belt tal-Galilea u f'jum is-sibt qatt jgħallem lin-nies li baqgħu mistaġba bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax id-diskors tiegħu kien ta' wieħed li għandu seta'. U kien hemm raġel fis-sinagoga li kellu fih spirtu ta' xitan imniġġes. Qabad jgħajjad bleħenoli. Aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret. Ġejt biex teqridna
jinnaf minn int il-qaddis ta' Alla. Imma Ġesu widbu biskieħ u qallu, iskot u oħroġ minnu. Imbagħad l-Ispirtu xilħettu fin-nofs u ħareġ minnu bla ma għamillu ħsara. Kulħadd staġeb u bdew jistaqsu wieħed lill-ieħor u jgħidu, dan xi kliem hu, għax hu ordna b'seta' u b'qawwa lill-ispirti mniġsa u huma joħorġu. U l-fama tiegħu xterdet ma' kull imkien f'dawk l-inħawi kollha. Il-kelma tal-mulej. Iżjed il-Vanġilu tal-lum marbut ma' dak tal-bieraħ fejn rajna kif in-nies ta' Nażaret ma jilqgħux lil Ġesu. Illum qegħdin narħaw li qed jiġri totalment il-kontra. In-nies ta' Kafarnaum meta allowt Kafarnaum hija belt il-pagani jilqgħu il-kelma ta' Ġesu. Interessanti kif din il-kelma ta' Ġesu għandha s-seta u l-qawwa li tirbaħ il-ħażin. Dan hu l-ispirtu imniġġes. U dan hu li jiġri lil kull wieħed u waħda minna. Jekk jien niftaħ qalbi għal kelma ta' Alla u nħalli il-kelma ta' Alla taħdem fija, il-ħażin li hemm fija jiġi mirbuħ. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja l-mulej. Li aħna nkunu tassew nies li jilqajna il-kelma u għax ilqajna il-kelma nies li kull fejn nkunu niżeraw it-tajjeb. B'dawn l-ħsibijiet f'moħħna jew eżies nresqu it-talb tagħna lil Alla l-Missier. Jitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek biex hija tkompli tkun il-qaddejja tal-umanità billi twassal lil kull bniedem il-kelma tal-ħajja tiegħek. Nitolbu għall-gvernijiet sabiex jaħdmu ħalli s-saltan fid-dinja il-paċi u s-solidarjetà. Nitolbu għalina il-koll biex aħna bħan-nies ta' Kafarnaum narfu nilqgħu tassew il-kelma li lilna titħabbrilna minn omna l-Knisja mqazza, il-kelma ta' Ġesu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu inti tbirek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamulej dawn it-talbiet li din il-familja qiegħda tressaqlek u ixħed fuqna l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex jimla l-qalbna bil-kelma tiegħek u aħna wkoll nkunu kapaċi inwasluha lil xulxin bl-eżempji tajba tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem.
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. B'din l-offerta qaddisa mulej għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamil li bil-qawwa tagħna niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej Osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull quddusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħal ħobs rad il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem.
ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Issa li tqawwejna mulej mill-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbu biex b'din l-ikla ta' imħabba twettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek f'ħutna bi Kristu siedna. Kieku hekk poġġu l-familji tagħna, il-morda tagħna, l-emigranti taħt il-ħarsa materna tal-Madonna Tapin. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.